Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sellem il-memorja ta' Karen Grech feluq il-45 anniversarju mill-qtil tagħha billi flimkien ma' martu Enmeri qiegħed fjuri fuq il-qabar ta' Karen Grech li tagħha għandu memorji sbieħ bħala kuġina tiegħu. Permezz ta' messaġġ fuq il-medja soċjali Bernard Grech qal li dan in-nazzjon għabdu midjun lejn Karen Grech fil-waqt li 45 sena wara dal-avvenimenti kraħ u għadu jittama l-kuxjenza ta' xi ħadd li jaf xi ħaġa twassal biex insiru nafu l-verità dwar dak li seħ. Kien fit-28 ta' Deċembru tal-1977 meta tfajla żagħżugħa ta' 15-il sena inqatlet fl-esplużjoni ta' trabomba li ntbadet forma ta' rigal imgazwer f'karti tal-miliet. Il-pakket kien indirizzat il-missiera l-professur Edwin Grech li f'dak il-perjodu kien ġilura pajjiżna mir-Renju Unit biex iservi fl-isptarijiet lokali. L-esplużjoni li seħħet fil-preżenza ta' huwa Kevin li kien jinsab biswita kienet ikkawżatilha ġrieħi serji li eventwalment waslu għal mewt ta' żagħżugħa. Għal Karen Grech hemm sptar fi Gwardamanġa li jġib isimha u f'San Ġwan hemm ġnien li ġie msemmi għaliha. Oliver Frigieri wkoll kien kiteb poeżija dwar Karen Grech u Raymond Caruana bir-rakkont dwar kif huma qed jassu mill-ġenna sabiex dak li ġara lilhom ma jerġax iseħħ. Sallum dawn iż-żewġ delitti għadhom mhumiex solvuti.